Fid-diskors tiegħu fl-attività politika fiċ-ċentru Laburista fil-Qala Fawdex, il-Prim Ministru Joseph Muscat saħaq li dan il-gvern jaħdem għall-familji Maltin u mhux jegħda fl-ispekulazzjoni u t-sektik. B'referenza għal dak li qal l-eks kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil fil-Parlament din il-ġimgħa dwar Igrant, il-Prim Ministru saħaq li jekk kif kulħadd għandu dritt li jemmen li jrid, anke Simon Busuttil għandu dritt li jibqa' jażel li jemmen l-ikbar gidba politika fl-istorja ta' pajjiżna. Madankollu fi kliemu l-kumplament tas-soċjetà titħaq min jgħid dawn l-affarijiet. Huwa rrefera l-ittra li l-Gvern kiteb lil Venice Commission tal-Kunsill tal-Ewropa sabiex isiru rakkomandazzjonijiet u jsir it-tibdil fl-istituzzjonijiet jekk ikun meħtieġ. Dan għax kif qalu dan il-Gvern mhux superf u jrid jaħdem ma' kulħadd u jsaħħaħ ir-rule of law. Il-Prim Ministru Joseph Muscat saħaq li Simon Busuttil jirrikorri għall-qorti meta jaqbillu biss biex imbagħad meta ma jaqbilx ma dak li ssib il-qorti idur kontra l-istituzzjoni. Simon Busuttil ilu sejjer files ant maġistrat, jien tlift il-kont. Tlift il-kont. Files, kaxxi mhux file, kaxxi. Dieħel ant il-maġistrat u dieħel ant il-maġistrat ieħor u mbagħad dieħel ant maġistrat ieħor, issa ħarġet l-ewwel waħda minn dawn l-inkjesti. U l-ewwel waħda minn dawn l-inkjesti qaltlu minn dak li jett m'hemm xejn. Anzi, l-affarijiet li jett kienu bbażati fuq dokument illi kien fih firem folozz. Il-Prim Ministru kummenta dwar id-dettalji maħruġa fil-ġurnali lokali li qed juru li dak li ġie rrapportat barra minn xtutna aktar kmieni din il-ġimgħa b'relazzjoni ma' telefonati dwar il-qtil kundannabbli ta' Daphne Caruana Galizia ma kienx veritier. Għalxejn toqgħod titkellem fuq ir-rule of law jekk imbagħad timmina s-saltna ta' dritt f'pajjiżna. Jien li nista' ngħid bħala Prim Ministru huwa li l-istituzzjonijiet tal-pajjiż kont għadni u ħanibqa' niddefendihom. Żied li min-naħa tiegħu hemm ħafna xi jixtieq jgħid fuq l-inkjesta dwar il-gidba Igrant iżda d-dmir tiegħu bħala Prim Ministru jibqa' l-ġid ta' pajjiżna. Kemm nixtieq ngħid affarijiet? Kemm nixtieq iwieġeb mistoqsijiet? Imma d-dmir tiegħi l-ewwel u qabel kollox mhuwiex la politiku. La ta' mexxej ta' partit bir-rispett kollu lejna li hawn miġburin hawnhekk. Id-dmir tiegħi l-ewwel wieħed huwa lejn l-Istat Malti. U dak id-dmir ħajjeb hemmhekk. Qalb in-negattività u l-attakki tal-Oppożizzjoni, il-Prim Ministru Joseph Muscat innota l-għaqda fil-partit li miexi għaqoċċa. Dan huwa l-ispirtu tal-moviment, dan huwa l-ispirtu li ħankomplu nkabru flimkien, dan huwa l-ispirtu li rid nara għal Mejju li ġej flimkien biex verament nibnu il-Malta ta' għada.